L-Awtorità tal-Ambjent u r-Riżorsi l-Era u l-Kunsill Lokali ta' San Pawl il-Baħar qed joġġezzjonaw għall-applikazzjoni ta' żvilupp ta' żewġ vilel bil-pool barra ż-żona tal-iżvilupp fil-Bidnija imresqa mill-eks Ministru Censu Galea. Dwar dan il-każ kienet diġà rappurtat il-Gazzetta Kulħadd li wriet id-double standards tal-esponenti tal-Partit Nazzjonalista. Il-Perit Galea u bintu id-deputata tal-Oppożizzjoni Grazzjella Galea fuq il-midja soċjali sikwit jagħtu l-impressjoni tad-difensuri tal-ambjent imma f'dan il-każ urew biss kif kapaċi jiskruplaw meta jkun jaqbel lilhom. Fil-fatt meta ġiet avviċinata minn One News id-deputata ma wiġbitx l-ebda mistoqsija brabta mal-applikazzjoni li daħħal missiera quddiem l-awtorità tal-ippjanar. Onorevoli, bqajt ma kummentajx dwar l-applikazzjoni tfowd diżett li daħħal missierek favorihom inti? Is-silenzju l-iskumdità ta' Grazzjella Galea quddiem dawn il-mistoqsijiet jikkuntrasta bil-kbir mal-fatt li l-istess Galea spiss tattakka lill-Gvern brabta ma' applikazzjonijiet li xi drabi anke jkunu tressqu mill-privat u li l-awtoritajiet li huma awtonomi ma jkunux għadhom iddeċidew dwarhom jew saħansitra indikaw ċar li ma jistgħux jitwettqu. Iżda din id-darba brabta ma' applikazzjoni fejn hemm involut missiera il-peritu ex-deputat nazzjonalista sal-2017 Censu Galea, is-silenzju kien konvenjenti għal Grazzjella Galea. L-applikazzjoni kienet soġġetta għal rappreżentazzjonijiet sa 22 ta' Settembru. Issa waqt li l-Era qed targumenta li l-applikazzjoni għall-iżvilupp hija oġġezzjonabbli mill-perspettiva ambjentali, il-Kunsill ta' San Pawl il-Baħar li taħtu taqa' iż-żona kwistjoni qed jopponi għal fatt li din bl-ebda mod mikonnessa mal-bidja avolja l-art hija waħda agrikola. Kif kien diġà rimarkat ukoll qabel, Censu Galea kien ukoll membru fil-kabinett tal-Gvern ta' Lawrence Gonzi meta fl-2006 twesset l-art tal-iżvilupp fl-akbar skandlu ambjentali li qatt seħħ fil-pajjiż u r-riżultati tiegħu għadhom jinħassu sal-lum.